Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. Il-kima gimmick tal-kima. Gimmick. Hekk kien jaħsibha l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar it-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Iżda waqt il-VAM fuq ix-xandir nazzjonali, il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Therese Comodini Kakija qalet li kulħadd kien favur it-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Naħseb illi fuq il-kontijiet, ir-roħs tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma mhijiex kontroversja għaliex iż-żewġ partiti qablu magħha. Therese Comodini Kakija kienet titkellem jumejn wara li daħal fis-seħħ ir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Roħs li huwa riżultat tal-weda elettorali tal-Partit Laburista u twettqet kif imwiet. Dan anki jekk l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi u l-eks Ministru tal-Finanzi Tonja Fenek kienu tal-istess opinjoni bħal Simon Busuttil. Int qed twiegħed li sa traħħas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma għall-familji tagħna, għall-ħwienet tagħna, għall-industrija tagħna. Jien qed ngħidlek mhux possibbli. Dik hija l-pura verità. Ma nħodux tħarsu lura u tgħidu se jerġa' jonħoss għax mhux se jerġa' jonħoss. Mela rridu nidrawh.